Fl-aħħar 3 snin Gvern Laburista kien katalista għal bidliet u riformi favur il-familja Maltin u Għawċin. Din is-sena il-Gvern tal-Prim Ministru Robert Abela nida il-Malta Labour Migration Policy li lan tagħha u li riforma il-mod kif jiġu f'pajjiżna ħaddiema minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea. Din il-politika issaħħaħ il-kontroll tal-awtoritajiet waqt li tejjeb il-ħarsien tal-ħaddiema kollha. Il-Gvern daħħal ukoll bosta miżuri biex jiġġieled il-pjaga tal-vjolenza domestika fosthom bil-ftuħ tal-ħabba apposta f'Santa Luċija. Ir-riformi fis-settur tal-kostruzzjoni jinsabu fuq l-aġenda tal-Gvern anke kif qed jitwettqu miżuri mill-inkjesta pubblika Sofija. Kien hemm it-tneddija tal-liċenzjar tal-kuntratturi u l-bennejja, żdiedu l-ispezzjonijiet mill-OHSA u l-BCA, inħoloq il-helpline 138 waqt li tnieda servizz bla ħlas ta' avukati u periti lil ċittadini affettwati mill-kostruzzjoni bis-swit ir-residenzi tagħhom. Il-Gvern ħabbar ukoll riforma fl-inkjesti maġisterjali lan tagħha u li ssaħħaħ ir-responsabilità fil-proċess investigattiv waqt li nqataw l-abbużi mill-lodot tal-ġustizzja. Fil-qasam tal-ugwaljanza, pajjiżna kompla jikklassifika fl-aqwa post fost il-pajjiżi Ewropej waqt li ospita għall-ewwel darba il-Europride. Fl-aħħar 3 snin Malta kellha semm importanti fil-fora internazzjonali. F'Settembru tal-2023 Malta ospitat il-laqgħa importanti tal-Med9 fejn il-Prim Ministru Robert Abela laqa' lill-mexxija tal-pajjiżi fin-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea. Fost dawn kien hemm il-President Franċiż Emmanuel Macron u l-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni. Dan flimkien mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-President tal-Kunsill Ewropew ta' dak iż-żmien Charles Michel. Bejn l-2023 u l-2024 Malta kellha siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda. F'dan il-perjodu fejn dominaw il-gwerer fl-Ukrajna u fil-Lvant Nofsani, Malta waslet messaġġ konsistenti dwar il-paċi madwar id-dinja. Issa l-oħra Malta kellha l-Presidenza ta' Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE għall-ewwel darba. Dwar il-Presidenza Maltija kien bil fost il-membri stati kollha ta' organizzazzjoni. F'dan il-perjodu pajjiżna ospita waħda mill-akbar laqgħat internazzjonali fejn preżenti kien hemm ukoll il-Ministri tal-Affarijiet Barranin ta' Russja u l-Ukrajna flimkien mas-Segretarju tal-Istat Amerikan. F'pajjiżna kien hemm bil dwar il-futur ta' din l-organizzazzjoni importanti fi żmien daqstant kruċjali. Fl-aħħar 3 snin ġew bosta mexxejja dinjin. Fost dawn kien hemm il-Papa Franġisku fejn kellu laqgħa sabiħa mal-Maltin. 3 snin ta' Gvern Laburista, 3 snin ta' riformi, 3 snin ta' messaġġ favur il-paċi.